Bħal bdaqqa ta' skalpell fuq feles bejn il-fazzjonijiet, id-donazzjoni li Adrian Delija ppreżenta lid-Dar tal-Provvidenza reġgħet fetħet beraħ il-qasma fil-Partit Nazzjonalista. Id-donazzjoni ta' €500,000 li l-eks kap nazzjonalista ippreżenta f'isem Ketco Group Capital Investment għajmet l-irwiefen kollha b'esponenti miż-żewġ naħat jiktbu fuq il-midja soċjali u jattakkaw apertament lil xulxin. Madankollu r-rivelazzjoni li ċ-chairman tal-kumpanija ħaseb li Delija kien imexxi d-Dar tal-Provvidenza kompli tħejjit it-triq għal iktar attakki fuq Delija. It-Times irrapportat kif iċ-chairman tal-kumpanija Dr. Fisal Abdullah Alokla spjega li huwa kien ħaseb li Adrian Delija kien imexxi id-Dar tal-Provvidenza u ma kienx marraf bl-involviment ta' Delija fil-politika. Fil-fatt kien irrapportat kif littra indirizzata lid-Dar tal-Provvidenza tikkonferma d-donazzjoni kienet indirizzata direttament lil Adrian Delija u mhux lil Father Martin Micallef li jmexxi din id-dar. Minħat tiegħu Adrian Delija ġie rrappurtat jgħid mal-Independent li qabbad kumpanija tal-awditjar biex twettaq proċess ta' due diligence fuq iċ-chairman tal-kumpanija Ketco Group Capital Investment. Wara li ġiet ippubblikata l-aħbar tat-Times kien imiss lill-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt u esponent ewlieni tal-Establishment Nazzjonalista Manuel Delija sabiex f'artiklu minn tiegħu ikompli jattakka lil Adrian Delija. U għannota kif 56 sena mit-twelid tad-Dar tal-Provvidenza kellu jkun Delija li jdaħħalha f'nofs kontroversja. Fl-artiklu tiegħu huwa rrefera għal Delija bħala politikant tossiku li jaġġel u li b'mod mhux ġustifikat huwa assigurat minnu nnifsu. Huwa kompli jiddeskrivih bħala bniedem iddisprat li jibqa' mqabbad ma' eżistenza li jħossu intitolata għaliha. B'din id-deskrizzjoni kulurita ta' Adrian Delija fl-isfond, Manuel Delija staqsa dwar x'seta qal Adrian Delija lill-kumpanija sabiex ta' l-impressjoni li huwa jmexxi id-Dar tal-Provvidenza. Huwa temm l-artiklu tiegħu ifakkar dwar għaliex Adrian Delija tneħħa mit-tmexxija tal-partit filwaqt li qal li bniedem bħal Delija ma jinbidel qatt iżda minflok jinfresh bħal kankru.